Ekku, f'nies illi ikollhom ċertu mart illi forsi jekk tnaqqas jista' jittaffa aħjar inaqsu milli jibqgħu pejpu bl-istess rata. Però il-biċċa l-kbira once li l-marda tiġi diagnosed dak li jkun ħafna drabi jkollu jieqaf jew inkella l-marda tibqa' tiggrava. U ħafna drabi r-rata li tiggrava biha hija ħafna iktar maġla minn qabel. Ftehimna. Speċjalment marz bħal bronki, azma, cancer ma ngħidu xejn ovvjament imma dak once li taqbdek imbagħad mhix reversible hu. Ekku. Illum fis-suq insibu diversi alternattivi biex dak li jkun forsi jieqaf ipejjeb. Nibdew minn ma naf chewing gums u patches u ma nafx hawn diversi ditti minn qed nagħmel l-ebda reklam daqshekk, ma nafx għaw miljun ħaġa differenti. Kif jaħdmu daw? Mhumiex mediċina hux hekk? Le, ħafna minnhom daw il-patches u chewing gum u issaw anki l-electronic cigarettes. Dawk huma nicotine replacement, ġifieri id-droga fis-sigaretti hija nikotina. Mhix as such hi l-iktar li tagħmel sara, l-iktar li tagħmel sara hija l-qatran. Għax dak jikkawża kanser u jikkawża l-azma, bronkite, etc. Però n-nikotina hija dik il-droga nistgħu ngħidula li dak li jkun iġelu jsir addicted għalihom is-sigaretti. Allura dan irid jiġi rreplejsjat. U il-patches jistgħu jirreplejsjaw nikotina, kemm chewing gum u kemm daw l-electronic cigarettes. L-electronic cigarettes huma xi ħaġa forsi iktar tajbin nistgħu ngħidu hekk għax dak li jkun ikollu xi ħaġa f'idejh u anki dak il-moviment li jagħmel xi ħaġa baħal u jpejjeb jew id-duħħan ħireġ forsi iktar tkun simili ta' sigarett propja. Issa barra daw hemm anki mediċini iktar moderni illi huma tajbin ħafna u jaħdmu. Jiena rajt nies jiġifieri li kienu jpejpu żewġ pakketti u waqfu bihom daw il-mediċini illi jibblokkjaw in-nikotina milli tasal fil-moħħ. Dak li jkun imbagħad meta jibdew joħodhom u jpejjeb in-nikotina ma tasalx fil-moħħ fej tagħti dak il-pjaċir tan-nikotina. Allura dak li jkun jgħid qed ipejjeb u mhux qed iħoss l-effett u fl-aħħar qisu jaqtaħħom, iwarrabhom is-sigaretti. U din il-mediċina qed issemmi inti tingħata bil-preskrizzjoni tat-tabib? Tingħata bil-preskrizzjoni tat-tabib u bl-istruzzjoni tat-tabib kif għandha tittieħed bħala korsu. Ok, ġifieri din hija alternattiva relattivament ġdida, ma nafx. Iva, hija relattivament ġdida. Ok, ġifieri għal min forsi xtaq dik innaqra mbuttatura, tkellmu ftit mal-GP tagħkom, mat-tabib tal-familja tagħkom u araw anke jekk hijiex alternattiva għalikom. Waħda mill-affarijiet li ninsimgħu dwarha meta xi ħadd ikun qed jitħajjar jibda jpejjeb jew ikun għadu kif waqaf ipejjeb jgħidlek għaliex jiena kont waqaft fejna fin ħames snin ilu u kont sirt qisni ballun għaliex kif appena waqqaft is-sigaretti il-kilos żdiedu ħafna. X'jiġri f'dan il-każ għaliex tinsider li hija xi ħaġa komuni ħafna? Jiġri s-sigaretti u n-nikotina in a way, number one, forsi jaqtaw xi naqra l-appetit, allura dak li jkun ma jkollx daqskemm jkoll is-soltu. Number two, meta inti tneħħi n-nikotina, tkun tiġ speċi substitute biex ittik timla dak il-vojt li jkollok, ittik dik il-pjaċir ta' dwejja. Min ipejjeb hemm min ipejjeb biex speċi ineħħi dwejja u ineħħi n-nervi. U mbagħad meta ma jkunx hemm is-sigaretti dak li jkun jisvoga fl-ikel. Dika mhix xi ħaġa tajba għax l-obeżità tista' wkoll tagħmel ħafna ħsara. Però I mean once li waqqaft is-sigaretti dak huwa l-ewwel step. U mbagħad li tnaqqas l-ikel u tnaqqas il-pils dak huwa step 2. Jekk ħadd waqafhom is-sigaretti, jekk inti forsi ħadd tibda tiekol ftit iktar, tista' tiżid fl-exercise l-istess ħin biex kemm jista' jkun hemm bilanċ.
Ekko. Ħafna drabi wkoll hawn min jgħidlek għax imbagħad tnaqqas il-metabolizmu, għax imbagħad naħseb ir-raġuni tkun ukoll li meta taf tpejjeb it-toma tal-ikel tibda tapprezza iktar ukoll għaliex jiena jgħidu l-verità ġieli tidħol f'kamra ikun hemm xi ħadd tpejjeb ir-rieħa awtomatikalment tolqtok. Issa immaġina inti qed iġġordin ir-rieħa miegħek meta inti qed tiegħem l-ikel, ovvjament l-ikel mhuwiex se jkun l-istess toma daqs kemm qed inti ma tkunx tpejjeb, imbagħad awtomatikalment kif appena tieqaf tpejjeb tibda tiskopri jek għamil konti hu bieċċa ragon illi kienet orrajt, issa fda għada sajt, jami, għallura tibda tiskopri iktar u xek possibilitajiet. Għal min mux lest illi juhu l-pass drastiku jieqaf kompletament? Għed n-improva un kunu tajjeb ferma kullħat. Xti suġġerixi dak li kun illi forsi jibda jgħamil biex jasal għal dan il-proċess finali? Jekk xi ħadd ipejjeb żewġ pakketti u jista' jpejjeb wieħed jew nofs, ovvjament aħjar minn tnex issir iktar ħsara speċjalment fil-pulmun. Però idealment jekk xi ħadd vera jrid jieqaf għandu jaqbad u jieqaf għal kollox għax il-problema hija li jekk inti xorta qed tibqa' tieħu dik in-nikotina Once li jiġri xi ħaġa li ha forsi tinkwetak xi ftit, ħa tiżvoga fihom daw u tpejjeb iktar u terġa' kważi kważi innaf min għajmin ikun naqqas ftit, jiġri xi ħaġa u mbagħad dak li jkun ipejjeb iktar minn qabel. Kien ipejjeb qabel. Illum il-ġurnata nsibu diversi pakketti fejn fih għandek il-normali, għandek il-light, għandek is-super light u dana kollu. U Għaw xuħut jgħidu l-ek għaxina li bdejt npejjeb l-iktar ħfif, per eżempju fejna fina. U bdejt nisol iktar, xie jkun ġarra f'dak il-każ? Li jiġri dak il-konċentrazzjoni jew il-bilanċ tal-arja u l-qatran u l-kimiċi l-oħra, fil-fatt anki minn jieqaf ipejjeb jista' jibda jisol, il-ġisem ma jkunx imdorri b'dik il-konċentrazzjoni. U forsi tibda iktar it-tella dak il-qatran li ikun diġa depozitat fil-pulmun. Ftehim, ġri għalhekk ikun ġara dan, mhux għaliex inti fil-fatt bil-proċess li qed tagħmel għar, ma sakemm isek tidrana. Is-sola hija xi ħaġa għax fil-fatt meta xi ħadd tipejjeb il-kof reflex kważi kważi tmur. Fil-fatt dak huwa il-proċess li ċ-ċellu li jinbidlu f'kanser. Għacċellu li normali huma li meta xi ħadd jieħu id-duħħan tisol biex tneħħih dak id-duħħan. U meta tpejjeb issir toleranti għal dar-rifless, allura tpejjeb u ma tisolx. U meta tieqaf tpejjeb dak ir-rifless jerġa' jiġi lura. Bekk imbagħad dak li jkun jibda jisol dak ikun qed jagħmel ġid għax ikun qed itella il-qatran kollu li jkun diġà jgħad fil-pulmun. Dr. Andrew, jina nir-ingrazzjak, ovvjament, kien hemm min konvintat filna, bħalissa jadawrilna biex ma jismanix, però l-verità hija verità, ir-realtà hija realtà. I quit smoking when my friends do, when I don't have to study, except when I go to parties or bars, on New Year's, when I start a family, before I graduate, when it affects my health. If not now, when? Messar sabiħa unek. Naħseb illi awguri tajjeb minnaħat tijak, Dr. Andrew, illi ovvjament tiltaqa' mal-pazjenti tijak u idealment ma jkollokx għaliex tfehmhom dak li għadek ifatta u għaliex ikunu semgħu minnek diġà. Nawguru għalhekk mill-lit mill-isbaħ. Is-sena d-dina naħseb ħa tkun speċjali għalikom u xek għaliex hekk Alla jrid anke Dr. Andrew jiżdiedu biex ngħidek, ġifieri naraw anke kollna ċans noqogħdu ngħidulhom dal-affarijiet imma nieħu pjaċir. Però aħna nerġgħu niltaqgħu anke l-ġimgħa d-dieħla, fuq x'issa nitkellmu l-ġimgħa d-dieħla. Il-ġimgħa d-dieħla naħseb il-papa jitkellem. Il-papa jitkellem, orek, ma nil-taqgħu ma' Dr. Agius. Dr. Andrew nħalluh bi kwietu u ovvjament nħalluh ikompli gawdi l-malqija tal-familja nkal dan il-ġranet tal-milit. Xarra speċjali? Tassoltu, neħorġu naqra niklu, naqra sejjed. U nerġgħu niklu, nerġgħu niklu, u mbagħad wara nfattu xi naqra eżerċizzi. Grazzi ħafna lilek, Dr. Andrew, ovvjament isimgħu l-parir li għaddinna Dr. Andrew, żgur li iktar minn hekk minn għand tabib ma nistgħux nisimgħu. Ftit riklam infakrakom kif niġu lura Alan Montanaro.